ser jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Bellesselmilkom jagħtikom merħba għal 51 programm sensiela botta u risposta. Botta u risposta li għandu issa strixta ta' 4 programmi konsekuttivi fejn fihom ħanatu ħarsa lejn il-kampjonati illi niddiskutu matul u ninkopru wkoll matul is-sena. Illum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Premier b'enfasi partikolari tmur fuq il-parti tizzima ta' s-sibt li ġej fil-ħamsa fejn fl-Istedju Nazzjonali ta' Taqali ħajkollna d-derbi ta' naħa ta' fuq ta' Malta bejn Nature Lions Mosta u għal dan il-għan l-ewwel għandna lill-mistieden residenti Roberto De Brincat. Roberto, nsellimlek, merħba lura. Nsellem lilek Antonello, il-mistiedna li għanna u dawk kollha li tiżeguna, ovvjament nieħu l-opportunità biex nawgura is-sena tajba lil kulħadd. Eżattament, kellek holiday naqra twila Roberto, ma issa ħanejdu hekk. It's back to work. Ekku, xi ħaġa Mela, li ovvjament inħobbu nagħmlu. eżattament. Mela, niġu sa biex naraw nara l-mistednin li għanna u ċuħ li naħseb daw kollha li jifrekwentaw l-Istedju Nazzjonali ta' Qali huma familjari ħafna għalihom. Nibdew bil-ħabib tagħna li qed fin-naħa ta' fuq fin-nofs Renato Vella, supporter ta' Slima Wanderers, u wkoll mistieden regolari f'dawn it-tip ta' programmi li jkollna, u mbagħad isfel għandna l-protagonisti tal-logħba ta' nhar is-sibt li ġej, mis-supporter club ta' Naxxar Lions għandna lil Kyle Gorge Raba, fil-waqt illi għandna żewġ rappreżentanti mill-Mosta Supporters Club ilna lil Matthew u għandna lil Miguel li ġew issa xtieq nirringrazzja lejla ġewhom jattendu għal programm tagħna. Infakarkom ukoll li kull min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm isqas xi domanda lill-mistednin tagħna, speċjalment il-Karl, il-Matthew fuq id-derbi, kif ukoll forsi xi domanda ġenerali fuq il-kampjonat ir-Renato jew lilna jista' jagħmel dan billi jidħol fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa ma' din ix-xandira u titpoġġu l-kummenti tistaqsu domandi tagħkom lill-panel tagħna. Qabel xejn ukoll illum żewġ avvenimenti li hemm għaddejjin bħalissa fil-Vant Nofsani għall-inqas huma avvenimenti naqra pjaċevoli, bħalma sfortunatament qed nisimgħu fl-aħbarijiet. Ġewwa l-Arabja Sawdija għaddejja l-ewwel semifinali tas-Superkoppa Italjana, Napoli jinsabu fil-vantaġġ skweta wieħed b'xejn grazzi għal gowl ta' Giovanni Simeone. Fil-waqt li l-lum bdew id-darts redraw għandna l-ewwel round tal-Masters tal-Bahrain fejn m'għandniex riżultati partikolari, forsi riżultat li wieħed jista' jieħu nota tiegħu huwa r-rebħa ta' 6 b'xejn li Luke Humphries, iċ-champion tad-dinja l-ġdid, kiseb kontra l-eroj lokali Saed, fil-waqt li il-fenomenu żagħżugħ Luke Littler, il-viċi champion tad-dinja, rebaħ ukoll 6-3 kontra Long tal-Hong Kong. Fadal żewġ logħbiet oħra li ħankunu qegħdin ukoll naġġornawkom fuqhom. Michael van Gerwen, l-idolu Olandiż, ħajlab kontra plejer lokali ħaġin fil-waqt illi l-aħħar logħba tkun tad-detentur ta' dan it-tournament Michael Smith kontra l-Filippin Pablo Nebrida. Ovvjament se nkunu qed naġġornawkom matul dan il-programm. Mela, qabel ma naddu għall-introduzzjoni ta' suġġett kien ma' Roberto De Brincat, ħarsa ħafifa lejn il-klassifika tal-kampjonat BOV Premier finija bħalissa. Floriana u Hamrun Spartans fl-ewwel post b'29 punt,
Klima Wanderers 25, Marsa Xlokku Birkirkara 20, Nurture Lions 19, Hibernians 18, Balzan 17, tlettimijiet biħda fil-punt, Gżira United Valletta u Osta, Santa Lucia 9, Kudri United u Sajris jalqu il-klassifika 6 punti. Għanna u koll aħbar li tikkonċerna l-Gżira United li daħlet ilna f'titta sekondi ilu. Andrew Cohen ser ikun qiegħed juħsieb il-bankina tal-Maroons għall-logħba li jmissom jilagħbu kontra Florjana nhar il-ħadd li ġej. Deċiżjoni finali fuq il-coach wara tmiem tal-era Darren Abdillah ser tittieħed appuntu wara il-logħba kontra Florjana nhar il-ħadd li ġej. Biss qabel ma nħu reazzjoni fuq din l-aħbar ta' Cohen, nixtieq introduzzjoni ġenerali għal dan il-programm min naħa tal-mistieden residenti Roberto De Brincat, u mbagħad forsi nkun around bir-reazzjonijiet tal-panel fuq din l-aħħar aħbar li għadha kemm daħlet. Roberto, fidejk. Grazzi Antonello, mġdijt nsellem il-kulħadd. Bħalma spjegajt inti llum ħana tuħarsa lejn l-andament fil-Kampjonat Premier fej s'issa ntlabu 12 partita. Ovvjament l-aħħar konfront kien wieħed l-iktar wieħed interessanti bej Florjana u Ħamrun. U kulħadd jaf ir-riżultat finali, ġifieri bħalissa għandna dawn iż-żewġ timijiet li jinsabu fil-quċċetta tal-klassifika punt indaqs. Umbat għandna żewġ timijiet li ta' konna diskutejna xurilu qabel beda l-kampjonat li ma kont naħseb li ħajkunu żewġ timijiet sorpriżi. Kont elenkajt li Slima Wanderers u Marsa Xlokk. U dawn ovvjament bħalissa jinsabu fit-tielet u raba post. U naħseb sissa qed ikollhom kampjonat pożittiv ħafna, speċjalment Slima Wanderers li niftakru li għadhom kemm rebħu l-promozzjoni għal kampjonat Premier. Umbat ovvjament għandna sorpriża l-oħra li huma n-Naxxar li jinsabu fis-sitt post bħalissa bejn punt taħt Birkirkara u punt fuq Hibernians. Li waqt li minnaħa l-għorna settimijiet bħal Birkirkara, Hibernians u Balzan jistaw jitqisu li s'issa tikollhom kampjonat kemm xejn diżappuntanti, speċjalment Birkirkara li kien mistenni ħafna iktar minnhom. Hibernians ovvjament għaddejjin perjodu ta' tranzizzjoni bħalissa. U forsi Balzan għadhom ma rnexxilhomx jagħmlu dik il-qabża fil-livell biex ikunu ma l-ewwel tliet timijiet fil-Kampjonat Premier. Mbagħad ovvjament għandna t-timijiet l-oħra fej forsi Gżira bħalma semmejt inti għadhom kemm iffaċċjaw ir-riżenja tal-coach Darren Abdillah. Nistennew ovvjament il-klabb il-min ħajaktar minn floku. Għandna l-Valletta li baqgħu għaddejjin bl-istaġuni turbulenti nsejħilhom jiena fej anke bidlu l-coach, però r-riżultati baqgħu ma nbidlux, ġifieri ma naħsibx li s'issa l-problema kienet waħda fil-istaff tekniku, ma naħseb aktar bħala skwadra u forsi anke bħala mentalità tal-klabb minn mindu ovvjament ma baqax fil-kariga Viktor Xrieħa u nafu kemm sabu diffikultà Valletta minn dakinhar. Ovvjament għandna t-timijiet l-oħra li s'issa jinsabu fin-naħat isfel tal-klassifika u forsi qed jimxu mal-pronostiku inizjali li kien hemm anke vis-à-vis il-livell li għandhom fl-iskwadra. Però s'issa kollox ma kollox naħseb li huwa kampjonat interessanti. Ovvjament Florjana u Ħamrun jidhru li ħajkunu il-main contenders għar-rett tal-kampjonat, però ovvjament Slima Wanderers li dan l-istaġun jilagħbu bla pressure ta' xejn, ovvjament ma nazzardax ngħid li ħajrbu l-kampjonat, però naħseb li ħajbqgħu fin-naħa ta' fuq tal-klassifika u ovvjament ħajatu biċċa xogħol jibsa kull tim li jiffaċċjaw. Grazzi Roberto tal-intervent tiegħek fuq il-kampjonat Bjovi Premier. Mela li nibda bil-around fuq minn il-panel fuq l-aħbar ta' Andrew Cohen li ħajkun coach temporanju għall-logħba Gżira Florjana tal-ħadd u deċiżjoni eventwali tal-Gżira li jaħtru coach ġdid għal kumplament tal-istaġun. Ħanibda Matthew. Illa lix sa ċertu punt Mosta u Gżira bħalissa jinsabu involuti fil-ġlieda kontra l-relegazzjoni. Nsellimlek,
Din l-aħbar naħseb stajna konna nistennew wara r-reżenja ta' Derrin Abdullah. Cohen kien ex-player ta' Gżira, kif kulħadd jaf, u anka kien fit-tmexxija tal-administration tagħhom dan l-aħħar. Dwar it-taqtija ta' Mosta u Gżira, il-ġustimijiet għandhom il-level tagħhom, ġifieri naħseb Mosta problema daqshekk fuq administration u players m'għandniex, iżda nkunu tajjeb fil-prestazzjoni tagħna, iżda xorta mhux qed inġibu dak il-punti meħtieġu. Naħseb dak min-naħa tagħna, Gżira mbagħad bil-kontra tagħna naħseb jien mill-perspettiva tiegħi sewwa. Renato, forsi xi kummenti fuq din l-aħbar min-naħa tagħkom? Femna, kif qal tajjeb saħibna l-ħaġa grazzi tal-stedina li kull Roberto u għal-sħabu kol nselmilhom u l-telespettaturi u s-semmija li qed jaraw il-programm popolari tiegħek. Ma kienx aħbar xi ħaġa li tistenna bħala sorpriża. It-tim sa ngħidu beda tajjeb għax beda fl-Ewropa, mar naqra mhux ħażin, avvanza ġi postijiet, imma mbagħad bdew ġejjin il-riżultati u kien hemm dik it-taqliba li il-President ma rridx jibqa' President u qallhom biex jisibu lil xi ħadd ieħor u kienet ovvjament kienet xogħol diffiċli għall-coach li jaqqat it-tim u ovvjament meta kollok il-kumitat kien hemm min telaq ukoll mill-amministrazzjoni tal-Gżira u marru ma' timiet oħra jewwafqu. Allura ma kienx dik is-sorpriża kbira. Imma nemmen li Andrew Cohen li kien l-assistent tiegħu wkoll jista' jagħmel xogħol tajjeb. Ovvjament naħseb issa jfittxu coach ieħor biex jilħaq. U nisperaw li nawguraw ukoll il-Gżira li imorru tajjeb fil-kampjonat u ikomplu jġildu biex jevitaw relegazzjoni u anke jkollhom pożizzjoni aħjar bħalma kellhom f'daw l-aħħar snin. Ifhem, l-ewwel ħaġa nsellem il kulħadd. Rigward bil-biċċa xogħol ta' Derin, naħseb kulħadd kienet jistenni għax ifhem il-Gżira wara l-bidu li kienu fl-Ewropa, naħseb ħadd ma basal li ħajkunu għedin fin-naħa tiswa tal-klassifika. Barra minn hekk issa Cohen li bolħat mexxi taħt idejha issa, naħseb irid juri li kapaċi li jmexxi, ġifieri nemmen li l-Gżira issa naħseb kellhom għandhom dik iċ-change li naħseb li ħajkun hemm prestazzjoni tajba minnaħa u reazzjoni tajba wkoll minnaħa tagħhom. Sewa miss, mela, niġu biex nibdew niddiskutu temi li għandna fil-programm tal-lejla. Konklużjonijiet nistgħu niġbdu fuq din l-ewwel parti tal-kampjonat. Min-naħa ta' Renato nixtieq ħarsa ġenerali. Fil-waqt li Karl u Matthew iffukaw naqra iżjed fuq it-tim rispettiv tagħkom jekk jogħġobkom. Nibdew tim ta' malaj fil-qosor ħalli nagħti ċans l-seħbna wkoll jitkellmu. Nibdew mill-Florjana, jiena għalija Florjana saħħew it-tim u speċjalment kif qal il-President tagħhom saħħew l-amministrazzjoni, ġab coach ta' ċertu stoffa ngħidulu aħna u għandhom ukoll xi żgħażagħ ukoll mal-tim li qed jiġu introdotti fit-tim. Ġifieri is-sorpriża li l-Florjana qegħdin man-naħa ta' fuq għalija mhix sorpriża. Ħamrun Spartans ovvjament huma champions, ma nista' ngħid xejn iżjed, imma għalkemm huma champions, din is-sena ma tantx marru qed imorru daqshekk tajjeb għall-Livorja qed jirbħu l-lobbiet u ma qed jirbħu l-lobbiet qed ibagħtu wkoll biex jirbħuhom. Livorja għamlu comeback kontra Bikrikara li kienet comeback tajba wara telfa ġifieri wkoll u rabħu Super Cup. U tista' tgħid li l-Ħamrun Spartans dejjem ħajkunu dak it-team to beat bħala champions. Fit-tielet post għandna l-Simo Wanderers, jiena għalija mhux biex insomma slim, ma għalija kienet sorpriża jiena meta tkun għadek tila mit-Challenge League. U tispiċċa kważi lower round fadlina l-aħħar logħba issa kontra team li qed fil-qiegħ tal-klassifika nhar il-sibt li ġej.
naħseb kien tim sorpriża li jinstab dik il-pożizzjoni għalkemm ifhimha m'hemmx distakki kbar bejnu bej ta' qablu bej Ħamrun Furjana u bej ukoll sa it-tim ta' Marsa Xlok. Tim ta' Marsa Xlok ilu jarma inna nisimgħu bih tim ta' Marsa Xlok smajna s-sena l-oħra li mar tajjeb ukoll u saħħew ukoll finanzjarjament u bħala tim avvanzaw allura mhix dik is-sorpriża li kulħadd jgħid isma' Marsa Xlok huma xi tim li ħatqaddimu fuqu. In-naħa ta' Birkirkara daw kellhom il-bidu tal-istaġun ma tantx kien tajjeb ħafna anke fl-Ewropa. Inbidlu naqra players tagħhom, smajna dal-aħħar ukoll li Jannik Jankam ukoll ħallihom u neħħew xi players ukoll barranin. Jiġifieri dik it-tranzazzjoni ukoll u smajna kulħadd samaħħa li il-coach inbidel ukoll. Jiġifieri tittat inaqa ċans biex Birkirkara jerġgħu jissettiljaw għaw is-suq ta' trasferimenti it-timijiet kollha jaħsbu biex jisollew waħed minnhom huma Birkirkara. Naxxar bħassima telajn mill-Challenge League. Jiena rajt il-Challenge League li ġistu bit kontra Naxxar rajthom u segwejthom sewwa. Huwa tim li istoda ngħid proset ukoll lill-coach tagħhom George Vella li mhux xi coach li msemmi imma issa jagħmel iżemm għal-leħen nifsu wkoll. U t-tim tan-Naxxar huwa prominenti klassifika ma tikdibx u qegħdin fejn akkwistaw punti prezzjużi kontra timijiet ta' fuq akkwistaw jiġifieri kemm setgħu għal-lavorja kellhom forsi dik l-ewwel għal ftit kien hemm dik id-disfatta li tilfu xi logħbiet. Il-Berins ukoll, Berins jidher li għaddej minn tranzazzjoni bidlu naqra players ukoll. Forsi ma tżakkawx bħalma nafu aħna il-Berins bħala il-players barranin, imma naħseb li issa b'rinforzi li qegħdin jagħmlu naħseb Berins se jkunu wkoll kontestanti biex jitilgħu iktar fil-klassifika. Balzan hija naqata diżappuntax fl-Ewropa ma marrux ħażin. Imma isom roller coaster jirbħu jirilfu jilagħbu logħba tajba ma tgħidhaw l-istess ħalba l-ewwel ġimgħa l-oħra. Imma jifhimni nemmen ukoll li jistgħu jitilgħu fuq. Semmejna gżira skont kif kellna l-informazzjoni naqas il-budget tagħhom bin-nofs, naħħew ċertu players li kienu fattur importanti bħal Jefferson De Asis u Maxwell Maja fuq quddiem u ġebu players oħra għaddew tranzazzjoni bħalissa u qegħdin fil-periklu li jiġu relegati. Il-Valletta wkoll għaddew minn ftit turbulenza, neħew il-players, issa qed jissemma li ħajnbidel il-President, il-team manager tagħhom wara snin twal tal-qom ukoll, jiġifieri qegħdin tranzazzjoni biex anke jinbidel il-President jkun hemm kumitat ġdid u għedin jamlu wkoll akkwisti ta' xi players biex jisaħħu l-iskwadron, nemmen li bil-coach li għandu potenza, naħseb jista' jagħmlu wkoll li jisalvaw. Mosta min-naħa tagħhom għalija jiena mosta li dal-aħħar kont qed narhom mal-ewwel sena l-oħra tilfuha bi ftit l-Ewropa, minħabba l-konfronti diretti għax kienu jkunu forsi jikkontestaw biex ikun jistaw jitlu fl-Ewropa. Ma mosta iġibu ħafna players barranin fil-bidu u f'Jannar ġabdejna nisimgħu ħafna ismijiet tagħhom, ġifieri naħseb li il-President tagħhom ukoll jaf x'inhu jagħmel bħal-kumitat u naħseb jistaħħu biex ikun jistgħu da. Santa Lucia u dak it-tim li suppost kien waqa' meta kien hemm waqgħu isliema ma peress li kien hemm tim ieħor li ma ċċettax li jkun fil-Premier Santa Lucia ħajissaħħu wkoll akkwistaw xi 4 players oħra issa f'Jannar u jidher li ħajġieldu għandhom il-President Robert Mikallef li wieħed entużjasta biex jara l-proġetti li qed jagħmel ukoll fit-tim u jara li tim li jitla' iktar il fuq u jevita relegation.
Għuġa minna ħatoħom għalija jina l-iktar tim li forsi sorprendini kollax kienet ukoll ma naħata fuq. Ma Għuġa jisom kienem naqa turbulenza u koll, kallt u ħafna players. Reġaw ġabu l-players barra ma ġakkawom xo ġaw jibnu miġdijt imma il-punti mumiex għat jaslu koll, infatti minn s-sejers baljat dawn huma l-iktar staġun li Għuġa marru ħażin. U fl-aħħar għandek is-Sirens. Is-Sirens ukoll bidlu l-coach, għandhom l-Steve Domatek minn sejers baljat, u ġabu grupp ta' players ta' tim wieħed illi jidher li kif qal il-coach tagħhom stess għadhom iridu joqogħdu biex jibda jara l-frott tagħhom. Infatti naħseb is-Sirens l-iktar tim li minn kollha li qiegħed l-iktar wieħed forsi naqra batut mit-timijiet l-oħra li qiegħed fil-periklu serju wkoll li jiġi relegat. Dik hija Qabel ma nkomplu qed nieħdu biex qed naraw diversi kummenti, fakukom ukoll u l-appoġġ tagħkom u ovvjament nżommu l-klim naqra kontenut, però tajjeb li naraw ukoll min support ismissux naħat jgħidu tagħhom ukoll għandhom forsi kummenti naqraw sa dan it-tant Fiorentina fallew penalti qabel l-ewwel taqsima Supercoppa Italjana grazzi ukoll il-Max Pevri li qed jaġġornana wkoll fuq il-logħba Napoli-Fiorentina. Carlo Matthew, penalti min-naħa tat-tim rispettiv tagħkom wara dawn l-ewwel parti tal-istaġun. Tibda għandina tju. Kif trid, ħajtellem fuq Miguel li. Bilejk. Mela, nieħdu minn dal-istaġun naħseb li kumparat ma l-istaġun għadda telqunna isu l-bar Sememe, Diarra, Kaiso Yamazaki, Cidera, li bjom wasalna post komdu fil-klassifika fej konna bit-taqti għal-Europa, wasalna semifinal ta' trofi. Kumparat ma' tim ta' dis-sena naħseb li xort għanna tim tajjeb u rejna bekk fej ġejna Droma l-Ħamrun, Droma l-Belt, Rebħamma Birkirkara. Iżda xorta naħseb li fċertu lobbiet ta' konfront dirett batejna ma' Sirens fej sajna għanna l-loba qabel. Xorta nemmen li bit-tim li għanna bħalissa nistaw nkunu ħafna ħjar fil-klassifika. Għal minn ħatijak? Efem, jien minn ħatijaj għal-bidu li tlajna, ma konx nemmen li mux nemmen, kont iktar xettiku li ħajkun kampjonat diffiċli. Wara l-ewwel xlobiet tal-Ħamrun u Marsa Xlok, għad naħseb ġejja tagħna. Imma mbagħad it-tiem beda jgħodi kif ġibna dru mal-Gżira. It-tiem beda jirranka, naħseb id-differenza kienet il-barranin li għamlu differenza, mhux il-barranin biss, għax kulħadd isemmi il-barranin ta' Nashar Lions. Imma l-Maltin li għandna players kommententi wkoll għandek bħal Mattias, Nikolaj, għandek il-Captain Ryan Gilmore u koll ġil daw kolla jagħmlu differenza fit-tim. Ovvjament il-barranin huma tagħmlu taħdita tajba. Kien hemm xi partiti wkoll bħal ħifs u bħal tal-kontra l-Fuljana fejn ġejna draw. Kien hemm iċ-ċans ukoll li nġibu l-punt, nġibu 3 punti magħhom ukoll imma ovvjament il-logħba hija logħba. Ovvjament tlifna dak il-punt ukoll konfront dirett, eżatt għanajdu konfront dirett għalina u kontra s-Sirens li tlifna il-ċans li navvanzaw iktar il-punt il-fuq mill-punti minnaħat isfel. Il-pija naħseb il-kampjonat huwa twil minnaħa li ġiri fi Jannar jisiru ħafna changes, jisiru ħafna trasferimenti u jista' jinbidel kollox. Xorta nemmen li naxa paw mek nemmen issa li iktar nemmen bil-players li għanna u nemmen li anka bil-parti li ġejna nġibu l-punti u kun nistaw nsalvaw u kol da season. Sewa wis, Renato, bħala parti tal-Tussima Wanderers, żgur li tinsab kuntent ħafna bil-bidu tal-istaġun, tinsabu 4 punti l-bot mill-mexxejja, biss realistikament, temmen li tistgħu tisfidaw għal post fl-Ewropa?
Kif għetlek fil-bidu, ifima, s-sima li kienu sorpriza. L-ewwel skop kien li ma nispiċċawx mal-aħħar erba'. Jidher li skont il-klassifika u l-partiti kif qed jintlabu anka d-distak ta' punti jidher li it-tragward intlaħaq. Ovvjament, meta jintlaħaq l-ewwel tragward, inti jkollok it-tieni tragward u t-tielet tragward, ovvjament. It-tieni tragward kien illi kemm jista' jkun inkunu salvi kif edna iktar fuq u jekk nitilgħu fil-klassifika. L-intenzjoni tal-komitat tas-sima kien illi kif naraw li ġejjin il-punti, ovvjament dan it-tim ilu jinbena wari issa it-tieni staġun da imbeda mill-Challenge League. Il-Challenge League aħna kważi zammejna ċertu players Maltin illi dawn okkupaw it-tim u baqgħu hemmhekk illum in-nukleju tat-tim bil-Maltin ġibna xi 4 barranin ukoll li jidher li qegħdin maqudin magħna. Għadna ġispejż ukoll barranin ħadna l-Plut u l-Gomez mingħand il-Gudja, ġifieri li jagħmlu li kienu ma' Gudja allura ishom kienu jafu naqra l-xulxin. Nemmen li iva, nemmen li issa iktar gward għandu jkun l-Ewropa. Imma xorta t-tizdom saqajk malar, tax billi għadin 4 punti, 3 punti, 4 punti taħt il-Forjana u l-Ħamrun. Ma jfissirx li inti tista' dak konna bil-kontra, konna jidlek iva, jidlek issa iktar ħares kaku għad l-ewwel aħna, u din 4 punti taħtna, ma għandek il-ġlida, bejn marsax lokku koll, 5 punti koll minn, u għandek il-Bikri Kara, u nemmen li anka il-ħibs, ħajt l-ewwel fuq, ġiviri, it-taqtija għatkun għattilet u raba post fil-kassif. Nemmen li jekk jibqa sejja l-andament bit-mexxija tajba bil-għal tal-President tagħna u l-coach Paul Sammit ma ħsibx għandu bżonn xejn ta' introduzzjoni, kulħadd jaf kif immexxi u laqda li hemm fit-tim, qed insegwihom dis-sena iktar mis-snin ta' qabel, laqda li hemm fit-tim ġifieri u t-training li qed isir nattendi training u nara. Nemmen li iva naħseb hemm potenzjal li nistgħu fl-aħħar mill-aħħar nkunu nagħmlu pass li nitlu fl-Ewropa u naħseb bħala tim glorjuż ukoll jixraqenna wkoll li nirrappreżentaw lil pajjiżna f'dawn it-tazzi. Fajn, Nashar Lions ġejtu eliminati mill-FA Trophy wara telfa kontra Florjana, best minn dak li ran inqas rajt jiena nhar is-sibt li għadda kien hemm diversi affarijiet pożittivi fit-tim ta' George Vella. Taqbel miegħi fuq dan l-istatement li għadni kemm għaddejt? Ija, Antuna naqbel miegħek. Ovvjament, kulħadd jaf li l-Furjana huwa tim saħħtu dis-sena. L-FA Trophy fil-partita fil-verità enna xar kellhom iċ-ċansis tagħhom ukoll. Ovvjament il-Furjana għamlu l-ewwel goal kien goal sabiħ ħafna. Fej aħna wkoll kellna ċansis fej stajna nġibu l-goal ta' draw. Ovvjament mbagħad fl-aħħar meta tim ikun wara l-aħħar minuti tal-logħba jkun qiegħed minn taħt jipprova jġib il-ballun, ovvjament kontra-attakk u taqla l-ballun ta' tnejn xejn. Imma wara din l-logħba naħseb in-Naxxar jistgħu jġibu iktar kuraġġ, iktar jemnu fihom infushom naħseb iktar tiswa ta' ġid fil-verità biex ovvjament inkabru l-vantaġġ fil-kampjonat biex dis-sena minħabba li ħajqgħu 4 mhux 2 ħajkun iktar diffiċli. Ovvjament it-tiru għal is-salb issa kif qiegħed il-kampjonat. Allura din l-logħba tal-Furjana fil-fejtu kien ħaġib iktar ta' kuraġġ għat-tim. Bas naqra għal-Karl, akkurat nasib l-iktar polza jibsa li kellkom in-Naxxar u fost il-lobbit l-oħrajn kollha kienu iktar faċli il-lobbit. Mit-ta' Premier naħseb l-iktar tim li ġidu polza. Infatti, Furjana u Naxxar kienu l-unika timijiet tal-Premier li ltaqgħu kontra
Roberto, biex nagħmlu l-ewwel parti tal-programm. Kummenti inizjali fuq dak li diskutejna s-sek, jogħġbok? Naħseb Renato għal kollox nenaċċer ġivi ta' ħafna informazzjoni li hija ovvjament valida ħafna. Fimni, ovvjament issa mstennija biex naraw ovvjament it-timijiet x'tibdil ħajamlu fl-iskwadra fis-suq ta' trasferimenti. Nafu li forsi kontrarjament għal dak li jiġri f'pajjiżi oħra, imma f'Malta jisu x-xahar ta' Jannar il-klabs jagħmlu tibdil drastiku fl-iskwadri. Allura wieħed irid jistenna x'ħajsir dat tibdil ovvjament x'ħajsarraf ukoll għax mhux billi tagħmel it-tibdil fl-iskwadra ma jfissirx li ħajsarraf ġid. Jiena personali ma tantx naqbel li jkun hemm tibdil kbir fi-skwadra ovvjament il-konsistenza ma tantx tista' takwistabek, però naħseb ifhimni dak li qalu sħabi ġabru kważi l-kummenti kollha li huma validi, jiġifieri ma naħsibx li għandi ħafna iktar xi nżid. Mela, grazzi Roberto, waqfa qasira ta' reklami 3 minuti kollox, kif nitlu minn dawn ir-reklami nibdew naqraw xi ħaġa mis-sensiela kbira ta' messaġġi li rċevejna, nirringrazzjawkom, Apolja kelli nħassar kumment wieħed il għaliex kien barra minn postu nerġa' ntenni, ikkummentaw imma insommu limiti, insommu naqra limiti ukoll. Għamana 3 minuti ta' reklami u nirritornaw magħkom wara dan il-blok. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u design? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-lob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-lob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm botta u risposta fejn il-lejla qegħdin niddiskutu il-kampjonat biju fil-Premier u nifukaw ukoll fil-logħba Mosta Naċċar Lions tagħna li btib li ġej logħba li nistgħu ngħidu hekk għandna ħafna partitarji ta' Mosta u tagħna x-xahar li qegħdin jikkummentaw fil-sezzjoni tagħna tal-lejla. Bdejna b'diversi partitarji ta' Mosta illi tkellmu fosthom Luke Busuttil, David Brinkat, Michael Fenech, u mbagħad bdew ġejjin il-forza naxxarija fosthom Deborah Mantron, Antoinette Kakija, Kevin Craig, Dennis Farrugia, biex naraw ftit xi kummenti illi kellna ukoll apparti il-vari forza Mosta forza Nattar. Martin Attart, li minnu nixtieq insellem ukoll, insellem għaliku ħbieb, id-derbi suma bżonjużi għal-futbol Malti, jalla jkun derbi illi jagħti spettaklu, awgurju illi naħseb sewjina sew Renato bħala neutrali u nimmaġina li anki Roberto qegħdin natu ukoll għal fini ta' dan il-logħba ta' nhar is-Sibt. Tista' tkun Tirjuni Naxxarin lesti għal nhar is-Sibt, Peter Portelli ejja minn hemm Blues. Kellna wkoll kumment ta' Glenn Caruana, supporter ta' Valletta, li qed jgħidilna fit-tajjeb u fil-ħażin ħanibqgħu hemm. Antoinette Kakija li xtaqt ukoll tirringrazzja s-Supporters Club tal-Naxxara l-ħidma kontinwa tagħhom. Iżjed kummenti, kellna wkoll kumment mingħand wieħed mill-co-producers tagħna Brady Buġejja, li wkoll nixtieq nirringrazzjah tal-ħidma sfiqa tiegħu biex ukoll programm bħal dan jitla. Motta Naxxar xaqta dawla l-futbol Malti in ġenerali, jalla derb bħal dan naraw iktar spiss. Proset tal-programm, passjoni kbira minn mistednin kollha, grazzi wkoll lilek Brady għaliex jekk għandna programm suċċess, innetu għatijak ukoll tax-xogħol li tagħmel wara l-kwinti. Brady għandu kumment għalik Renato fejn qed jgħidilna wkoll l-amministrazzjoni ta' Sliema nispera li tibqa' konsistenti għax tim li dejjem paxxa segwaġġ tal-futbol Malti u fuq di se nitolbu kummenti iżjed tard, ħanaraw naqra iżjed kummenti. Andrea Gallia, Forza Hibernians, ma naqtaw qalbna qatt. John Paul Xkembri ta' Remiċ, derbi sabiħ, jalla l-aħjar tim joħroġ rebbieħ Forza Rabat Ajax Ultras fuq l-MHR li ħan nitkellmu wkoll fit-tielet parti tal-programm. Jimmy John Mosta tħanna fl-Ewropa u fis-semifinal ta' trofi in-Naxxar ma waslu qatt mela. Qabel ma niġali Renato, Roberto, naħdu b'koll pjaċir qed naraw ħafna llum kummenti minn diversi supporters, mhux biss ta' Mosta u ta' Naxxar bħalma mistenni manki wkoll Rabat Ajax, Hibernians, Valletta, u wkoll sinjali li programmi bħal tal-lum qed jiġu segwuti, le? Fimni, fejn tidħol il-pika naħseb ovvjament dak li jkun ħajkummenta, ġifieri kieku nagħmlu programm fuq il-festi ukoll naqalgħu barra ta' messaġġi jaħseb wara ġifieri fuq il-futbol, ovvjament għandna timijiet ġirien Naxxar, Mosta, Valletta, Florjana, Ħamrun, Birkirkara, ġifieri Gżira, Sliema, għandna ħafna timijiet li ovvjament qegħdin immissu ma' xulxin bħala ġeografija. Ovvjament dawn huma affarijiet li jagħmlu l-futbol sabiħ, il-pika, il-support li wieħed kapaċi jagħti lit-tim favorit tiegħu. Jalla ovvjament kollox iseħħ fi spiritu sportiv, u ovvjament anke jiena nappella lil dak kollha li qed jarawna biex anke fil-messaġġi li jiktbu ovvjament juru rispett lejn il-parti tat-timijiet l-oħra ovvjament mhux sew li nużaw xi kliem dispreġġjattiv biex minn għalina nagħmlu xi ħaġa ta' barra minn hawn. Però mill-bqija ovvjament il-pika sportiva hija xi ħaġa sabiħa u għalhekk l-isport huwa sabiħ. U qed insemmu pika Roberto, ħana anticipa ftit ukoll ġimagħtejn oħra nhar il-ħamis l-ewwel ta' frar qegħdin naħdmu ikollna programm speċifikament fuq il-logħba li mistennija tiddeċidi s-Serje A Taljana ta' dan l-istaġun qed nirreferu għal Inter Juventus imma fuq hekk
Hemmhekk Antonello f'dak il-programm nixtieq permess speċjali biex inkun nista' ovvjament nitkellem kontra l-Inter u kontra il-favoriżmu li bħalissa għaddej fl-Italja. Mhux tab xejn xi ħadd tal-inqas Allegri qal battuta tajba kemm ilu jikkowċja li s-security jiġru wara l-ħallerina l-inqas qal U hekk battuta. issa nitkellmu 15 Roberto ħajar nżommu mas-suġġett tagħna. Renato dak il-kumment għand Brady fuq l-amministrazzjoni tas-sliema x'taq tisma' ħaġa. Lo ħaġa nsellem il-Brady li huwa kontakt kollega tiegħu ħabib tiegħi immens kbir. Il-komment fuq l-amministrazzjoni Simiża. L-amministrazzjoni Simiża għandek il-President li huwa down to earth, ovvjament għax mhux President li ġej minn barra jew minn x'imkien ieħor, huwa President li sa ftit snin ilu kienu kun supporter jissapporta lit-tim. Hemm il-Viċi President Walter Arċola wkoll li huwa supporter ferventi. Jiġifieri il-Klen Simiż mhux ma fittixniex bħala amministrazzjoni li jkollna min jista' jippompja l-flus, imma min jista' jgħin bħala tmexxija. Infatti jagħmlu ħafna xogħol, ma rridx ninsa lil ħadd jiġifieri hemm Rupert Perry wkoll bħala sottokumitat ukoll li dawn għamlu kważi s-sajf kollu flok marru l-baħar għadu jaraw il-videos tal-players li jistgħu jiffitjaw flimkien mal-coach Paul Zammit u naħseb li għamlu homework tajjeb u dan qed jiġi rifless jiġri kemm waqt il-logħba u kemm fil-klassifika. Ifhimni, dak il-kumitat kollu it-tmiem tiegħu u l-bidu tiegħu ma naħseb is-siema issa sabbilt ruħha bħala Keith Perry bħala President jiena anke supporters tagħna jiġifieri kuntenta ħafna bih kif imexxi u bniedem sempliċi issa saq mistoqsija jirrispondilek bil-qalb kollha. Jieqaf jitkellem ma' kulħadd anke intervisti jagħtu ma' kulħadd anke fuq programmi tara jiġifieri biċċu bil-qudiem. Naħseb illi l-amministrazzjoni jiena kontent biha bħalma jien kontent bil-Klen u bis-supporters ukoll li aħna kienu jgħidulna ma jkollkom xejn supporters issa anke fiċ-challenge jista' jgħidlek Karl jiġifieri li konna nibdew kważi l-istend ukoll il-centenary bis-supporters għax meta jaraw il-tim sejjer quddiem imorru quddiem. Mela kumitat tajjeb, players tajbin, coach tajjeb, allura l-amministrazzjoni tiġbed il-tim. Naħseb illi kontent ħafna bihom jiena. Mela, argument li għadhom deħlin, forsi nħu feedback. Minnaħa tal-għat il-kummenti li għaddew Brady, meta għal-muzz ta' nafra ta' dawla l-futbol Malti ġenerali, kif ukoll il-kumment li għadda l-meme Martin Attard fuq kemm id-derbi suma sonnużi għal-futbol Malti. Xtaqtu naqra kumment mill-supporters Silvania ħanejdu hekk. Għax daqskemm tħossu il-logħba intom skur ma jħossha ħadd. Karl, ibda inti. Anke ħabba fatilna xejn. Mela, il-logħa derbi ilha ma tintlab naħseb 6 snin issa. Jiġifieri kulħadd qed jistenni anke l-atmosfera li fis-supporters u supporters in ġenerali. Anke wara l-moment pożittiv li għandna. Ovvjament naħseb li il-ġismu daħħal logħba ħatkun iktar ġismu il-supporters jgħidu iktar il-ground. Nisferaw aħna qed nitolbu. Ovvjament meta t-tim ikun sejjer ħażin, is-supporters dejjem jonqsu. Ma nemmen anke issa wara ċertu lobiet, is-supporters dejjem jiżdiedu issa iktar ġejja l-logħba kontroll wasta nemmen li ħajattendu. Ovvjament aħna bħala perspettiva tal-logħba ovvjament nisperaw li nġibu 3 punti. Naħseb kull supporter jixtieq għaddu din daw 3 punti aktar iktar kontra t-tim rivali tiegħek.
Ovvjament, issa aħna raw skont il-partita kif da, ovvjament aħna ħankunu dejjem wara t-tim, wara supporters. U nimxu loba bloba mbagħad naraw xiġri eżatt. Mela, Matthew Miguel, ħanħu l-kumment ta' Miguel anke minħabba l-fatt li kien hemm min ukoll semmiħ. Le, naħseb li Mossa Naxxar hija waħda mill-ikbar logħbiet li hawn lokali. Għaliex Naxxar u Mosta ħdej xulxin, mur il-pjazza tan-Naxxar meta nilagħbu kontra l-Mosta, tinżel il-pjazza tal-Mosta meta nilagħbu kontra n-Naxxar. Ifri hija logħba li kemm aħna supporters, familji, l-komunità tkun qed tistennija li naħseb hija differenti mid-derbis l-oħra li hija l-komunità tfisser ħafna. Ifri li l-Mosta għedna irbaħna n-Naxxar, n-Naxxar rebħu l-Mosta ħatfisser ħafna. Ovvjament nixtiequ aħna li naraw aktar nies magħna nagħtu supporti l-plejers tagħna, l-coaches u nibqgħu għaddejjin bil-kontinwità tan-nies, jiġifieri mhux għax tgħaddi mbagħad il-logħba tan-Naxxar nerġgħu niżlu back to square one. Nixtiequ support kontinwu fejn qegħdin bħalissa, qegħdin fiż-żona ħamra lura l-plejers aktar ħaqhom support u fl-aħħar mill-aħħar nisperaw niġibu 3 punti. Sa, jena għandi naqra ta' kurzita li naqta minna ħatakom Karl u Zazax Mostin. Meta ħareġ il-kalendarju u rajtu illi dan id-derbi se jkun fl-aħħar ġurnata tal-kampjonat. Fl-reazzjoni kelkom. Ifhem, jiena li Ħanibda top, ma ngħidlek. minn Jiena Matthew l-ogħba. d-darba Karl. All right, fidejk. Għara, minna ħatana nemmen kienet kemm xejn ta' sorpriża dan għaliex forsi mhux dil-logħba tal-li għan isser nilagħbu nhar is-sibt iżda l-aħħar logħba. Se tkun diklarata l kampjonat. Ma tkun decider fil-pastat. Jista' jkun ukoll. Iżda fuq nota pożittiva mbagħad tagħna ċans li nippreparaw sorpriżi għad-derbis, kemm għad-derbi ta' nhar is-sibt u nħeġġeġ il-Mostin jitilgħu kif tkellem sewa Miguel, nħeġġeġ il-Mostin għaliex hemm ħafna affarijiet jistennew lin-nies. Kif ukoll mbagħad għad-derbi, għall-aħħar derbi li nemmen li ħadkun waħda mill-isbaħ. Ifhem. Li l-logħba għandek din għalajna da l-aħħar logħba tal-ewwel round, ovvjament. Għadina tkun għalina, eżempju kif għedin nofs il-klassifika tkun il-punt prinċipali fejn jistaw naqtaw iktar il-zona tal-relegation. Ovvjament, un bat l-axħar loba li hija ovvjament tkun waħda li naqtar kif, ovvjament għalina jiddependi skont kif ħankunu iktar qoddim fil-kampjonat. Imma jekk aħna naraw li din tajjeb, ovvjament il-mosta tal-relegation, ikun joqqosom dak il-punt biex jisalvaw, ikun hemm ċans li nwaqgħu issa tkun iktar tkun logħba tajbu għalina. Skużawni, Mandi jabda l-ovju, ma toħon reazzjoni minant iż-żewġ partijiet naħseb issa bih Renato li jkollu kien open trophy tidħol il-polza. Li anke nistgħu naraw lobitek jintlabu jekk mhux l-aħħar ġurnata. Ifhimha, l-aħħar ġurnata tista' tfisser ħafna u tista' ma tfisser xejn. Għax jista' jkun li t-tnejn li huma jkunu salvi, kunu f'nofs il-klassifika, jiġifieri tiswa biss li hija derbi. Biex ma Miguel li huwa l-iktar derbi eċċitanti ta' Malta. Ekk għadu nsemmu derbi għandna ħafna għadu nsemmu Floriana, hemm Valletta Floriana, hemm Ħamrun il-Marsa, jiġifieri hemm il-Gżira u s-Sliema, Ovvjament hemm ħafna ħafna. bil-perspettiva tiegħu. Ekku ħanejdlek il-mosta tjaraw il-perspettivi tagħhom u anka min-naħa tan-Naxxar da. Infatti l-aħħar darba nitqajt mal-Memel u ħabib tiegħi wkoll tan-Naxxar qed li dal-kelmiet qabel għax qalli issa eċċitat li ħajġi d-derbet li jiena nawgura l-ġistimijiet għax jiena m'għandi xejn mill-ġistimijiet nispera li naraw logħba li tintlab fi spiritu sportiv u l-aħjar tim jekk għandu jirbaħ l-aħjar tim. Għatfadal ħafna,
Ġifieri ma jfissirx li jekk jitlef tim ħadd titspiċċa d-dinja u għasek jirbaħ tim massa ħajavvanza iktar qudiem. Ġifieri biex noqogħdu attenti li din il-logħba qed noħu pjaċir nisma' l-sħabi hawnhekk jgħidu li ħajinżlu preparati li qed iħeġġu lis-supporters jiena wkoll min naħa tiegħi alla volja m'għandix naqsam ma' din il-logħba inħeġġeġ is-supporters mhux għal din il-logħba biss li dejjem jitilgħu taqali. Il-ground qiegħed hemmhekk biex naraw il-logħb u qed naraw jiena taf inti kemm insegwi logħbiet jiena, kont insegwi Aħna li nkunu l-ground Renato. 4 logħbiet 5 fil-weekend. Ballonga, tiġi logħba fejn tkun hemm dawn it-tsub in-nies tiġi logħba fejn ngħidu Iva. kull ma nkunu aħna l-erba' Imma ġurnalisti. Ekku, ma ċertu logħbiet ma tistennix li jkun hemm spettaklu, ma meta tmur tarahom tgħid issa ġiġa spiċċat il-logħba kemm kienet interessanti jew kemm nixtiequ hemm iżjed ħin. Ġifieri kien hemm logħbiet kombattuti, ġifieri nawgura lil ġiex timijiet li jilagħbu fil-spirtu sportiv, jitilgħu s-supporters jieħdu pjaċir. Min jirbaħ jifraħ, min jitlef jew paċenza jirbaħ darba oħra, imma anka wara l-logħba m'hemmx piki, m'hemmx ġlied, m'hemmx affarijiet da hija logħba Darba il-kwit. sportiva qatt imur darba il-kwiet min jifraħ ħajdejja jew inkella jikkonsaw jieħdu punt kull wieħed. Roberto, la qed nitkellmu fuq l-argument ta' derbis. Fil-perjodu tiegħek bħala coach, għandek xi esperjenza ta' xi derbi? Ma nafx. Coach kif jipprepara għall-logħba bħal ta' il-portata? Jina ma konċ namel differenza, ġifiri, ovvjament, ni kont niprepara l-logħba skont l-opponent, laħan lab kontriħ. Jina sepp aktar huwa fattur psikoloġiku, ġifiri inti l-fat li ovvjament jiddependi u koll ma li ma klab tkun, ġifiri, għax ovvjament klab li kollu ċertu supporters li ovvjament ikunu tistennew din il-partita ħajkun hemm ammont ta' pressure li fl-lobby oħra ma tkunx hemmhekk. Allura aktar huwa ideali li inti tipprepara t-tim tiegħek mod psikoloġiku, però jiena dejjem imxejt bil-filosofija li ovvjament kull logħba hija differenti u kont nipprepara t-tim tiegħi skont l-opponent. Però forsi l-iktar derbi li għaddejt minnu kien ħalaxa kontra l-Gudja. Ovvjament nafu r-rivalità li hemm bejn dawn iż-żewġ lokalitajiet. Derbi naqra jaħraq dak. U anka pereżempju meta kont fl-ewwel sena tiegħi ma' Swieqi u l-Gudja kienu fis-section ma' Swieqi u imperess li kont noqgħod ħalaxa, allura kont nelab ma' ħalaxa, meta kont żgħir laxqin jafuni. Ovvjament daw qabel il-logħba kienu qalu li isma' ara kif tagħmel u rpullhom u dal-affarijiet u konna minna sorpriża u konna rbaħna l-Gudja tlieta bwiet u ovvjament tal-ħalaxa kont spiċċajt eroj dakinhar jien. Kull rispett lejn il-Gudja ġifieri għax għandi rispett lejhom għandi ħbib mill-Gudja wkoll, però ovvjament laxqin dakinhar kienu ħadu pjaċir li tim għadu jibda fl-MFA kien rebaħ il-Gudja tlieta bwiet. Wara Swieq ukoll, però ma ħsibx kontu tqajtu mal-Luxor jew mal-Melita fil- Le, ma Le, dak iż-żmien ovvjament fil-diviżjonijiet. konna ter division u Luxol u Malita kienu bej l-ewwel u t-tieni diviżjoni, ġifieri ma konniex stajna nilagħbu. L-unika forsi derbi li kien hemm kien fil-knockout tat-tieni diviżjoni kontra l-Gżira. Konna ġejna tlieta bitlieta. Sewa wis, mela laqbadni ftit fuq id-diviżjoni minuri. Ħalli nagħtu naqra ħarsa lejn Bjovic Challenge League qabel ma nerġgħu nirrikorru għat-tema prinċipali. Mela l-klassifika attwali tlajnuna tal-grafika Zabbar St. Patrick 29, Melita 25, Pieta Hotspur 27, Vgura United u Zurich 23, Senglea u Lija 20, Marsa 19, Swieq 16, Tarxin 15, Zejtun 12, Luqa St. Andrews 10, Zebuċ Rangers 9, Antartum Sida St. Joseph 6, St. Andrews 5. Renato u Roberto isu jider li għanna Zabbar li qed jirrispettaw il-professjonijiet fuq quddiem bissu mbagħad il-ġlieda t-tieni post qiegħda kull ma jmur tkun interessanti għalkemm issa tajjeb nifakru illi l-ewwel sitta se jmorru għalihom fit-tmiem din il-fażi u l-aħħar 10 jilagħbu relegation pool. Il-kummenti tagħkom fuq il-Bjovic fil-qosor. Renato, tibdint? Titixel il-mikrofonu.
انت سميت للهزبار بħalma n-naxxar nqalaw kontra l-Furjana fi trofi kellna l-logħba attendent għalija kombinazzjoni bej ħażabbar u ħażabbuċ u ħażabbuċ rebħu. Sa kif rajt il-klassifika inti daw qegħdin fit-13 il-post. Jiġifieri meta l-mixja pożittiva ta' ħażabbar hija punti 29 minn 12 partit, ġifieri li għandek fi challenge league bħalma jista' jitkellem forsi Kallu koll li il-challenge league huwa veru challenge. Għax issa l-oħra konna s-sima u naxxar u kellem iż-żejtun u ħattaġin li jkunu kumbattuti. Is-sena jidher li żabbaru melita ma kif qed naraw it-timijiet l-oħra bħal ħansemmi pereżempju l-Marsa qegħdin jarmaw biex jitilgħu l fuq. Ma Issa. sabdew tajjeb imma tilfu wkoll kellhom xi telfiet. Issa kif qed inti issa ħajqasmu l-ewwel sitta. Meta għandek l-ewwel sitta kull logħba ħatkun final, staw ngħidu. Mhux se jkunu kważi 3 punti, ħajkun jista' jistgħu sitta. Jekk ħażabba jitilfu ġistobiet u jekk kostaw forsi ma nafx il-Marsa jekk irnexxilhom jagħmluha, ma għandek il-fgura kollu għandek il-pjetà li qed viċin tagħhom. Daw issa kollha ħajkunu derbis bħala logħob li importanti. Minna ħadd isfel tal-klassifika ukoll irridu jaqgħu erba'. Jiġifieri daw ukoll irridu joqogħdu attenti li ma jispiċċawx mal-aħħar erba' għax jispiċċaw fl-Premier League. Jiġifieri ħatkun kombattuta immens il-klassifika għadna nofs s'issa. Jiġifieri dajja dal-weekend jiena nofs il-lig. Jiġifieri fadla 13 il-logħba oħra, 13 il-logħba 39 punt qed insemmu, mhux ċuċata. Jiġifieri nemmen li Żabbar għandhom potenzjal biex jitlgħu, ma m'għandx inneħħi l-mertu tal-Melita, Pjeta u Fgura u dak kollu li ħajkunu mal-ewwel sitta. Għax jekk taqtoħħom, imbagħad min-naħa ta' isfel għandek il-ħażabbuċ, Qattar, Timsida u St. Andrews irġi jaraw biex jirranġaw biex it-tim tagħhom jibda jġib naqra punti. Alright, l-Timsida għadhom kif jitilgħu ma pereżempju ħażabbuċ. M'hemmx ħafna logħa mill-Premier Division. Jiġifieri daw jidher li hemm ċans li jerġgħu jaqgħu. Fil-Premier Challenge League u jaqgħu Mitchell League, jiġifieri irġgħu attenti, naħseb għaż-Żabbuċ meta kienu fil-Premier kien tim naqra mhux ħażin, jiġifieri talu bitu kulħadd u kien anke rebaħ li ħarmun darbtejn, jiġifieri l-unika tim li rakwilhom naħseb ukoll kien. Iva. Jiġifieri ifhimni, hemm timijiet oħra bħal Senglia u Żurrieq u Rija li qegħdin f'nofs il-klassifika. Bħalma din konna nitkellmu fuq il-Premier. Għalkemm qed naraw il-Mosta, l-Gżira u l-Valletta fuq naħa t'isfel, daw logħba jirbħu ġislobbi jitilfu ġislobbi tislima u Marta Xok, daw jiġu kważi daqshom. Temmen xi ngħidlek jiġifieri hemm kumbattezza li bħalissa ma tistax tagħmel previżjoni, ma tistax ngħidlek iva ħażabbar żgur ħejtelgħu. Melita żgur ħejtelgħu. Kieku għedin distak forsi ta' 10 punti, għannejlek iva, għannejlek diffiġi biex ma jitilawx. Issa allora meta kien hemm is-sima, konna ġiġa ċerti ta' nofs il-dan li ħankunu wieħed illi ħan nitilgħu żgur. Imma llum il-klassifika hija tantija stretta li kważi bej raba post u l-ewwel post, kol m'għandek 5 punti kollu xi 6 punti mumma xej, għaddek ġiġ konfronti kontra xulxin. Terbaħom tiġi daqsom jiġifieri. Kull logħba hija finali. Mela, Roberto, forsi ġi sentenzi fil-qosor minn naħa tiegħek fuq il-Challenge League qabel ma mmorru lura l-Karlu Matthew. Fimni, huwa kampjonat bilanċjat, sissa kif qal Renato, ġifieri Żabbar u Melita ovvjament jidhru li huma l-favoriti il-main contenders biex jirbħu l-kampjonat.
Naħseb li ħajkun hemm għall-ewwel 6 postijiet qisu ġlieda bejn 9 u 10 timijiet u ovvjament imbagħad għandna t-timijiet l-oħra li jridu jiġġieldu kontra relegazzjoni. Però naħseb sissa ħanejdu hekk Żabbar kien l-iktar tim konsistenti anke pereżempju li l-inqas tim li qala gows, kull ma qala erba' gows fit-12 il-logħba u dik turi ċertu solidità fid-difiża. Min-naħa l-oħra Melita għandhom l-aqwa attakk però qalaw 18 gowl, ġifieri forsi jirranġaw ftit l-aspett difensiv kapaċi Melita jkunu tim aħjar ukoll. Però huwa kampjonat bilanċjat, kampjonat interessanti, kif qal Renato għadna kmieni, ġifieri però naħseb jien li Żabbar u Melita ovvjament ħajkunu hemm sal-aħħar u għandhom perċentwali ogħla li kapaċi jirbħu l-promozzjoni. Mela, lura għal Mostana x-xahar. Karl u Matthew, kemm ħajkun importanti suċċess mit-tim rispettiv tagħkom nhar is-sibt li ġej? Matthew, tibdew intom u mbagħad naqaddu għal Karl. Aħna dejjem qegħdin nisperaw li niġbru 3 punti minn din logħba. Naħseb tista' tkun turning point ukoll għat-tim tagħna u għandi konna iktar grinta tkun irbaħ derbi. Grinta l-players, grinta s-support, naħseb. U jista' jkun nibdew it-triq sabiex ma nibqgħux fil-żona l-ħamra minn wara din logħba. Karl. Aħna minna ħata nifhem l-istess aħna nisperaw ovvjament nġibu 3 punti bħal kull tim. Aħna minna ħata nekħa ovvjament nġibu l-punti minn din logħba ħa navvanza l-fuġi aħna tafejna fin bejna u bej il-Mosta 8 punti hemm jekk mhux sejjer żball. Ovvjament tiġi b'11 punt ħatkun iktar rilaxxat minn kif qed bħalissa. Bla hekk anka s-supporters, ovvjament kif qal Matthew, is-supporters ovvjament qed jagħmlu iktar kuraġġ biex jidilgħu lejn il-ground. Aħna bħala timijiet għalina aħna timijiet żgħar mhux bħal Ħamrun u bħal Beldu l-Furjana. Kun raħal żgħir dejjem is-support ikun ma tantx ikun qawwi. Imma iktar ma jgħaddi fil-kampjonat tara li t-timijiet sejjer tajjeb u mbagħad tiġi derbi u tirbaħ id-derbi naħseb is-supporters ovvjament iktar jitilgħu lejn il-ground u l-players u mbagħad ovvjament ikollhom iktar kuraġġ biex jiġibu iktar punti. Grazzi Karl, immorru għattini waqfa ta' reklami, break ieħor ta' 3 minuti u mbagħad inkomplu niddiskutu diversi temi li jatfadlilna fil-nofsija li ġejja. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarowna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90?
U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker se jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żulidkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa l-logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn illum qegħdin nagħtu ħarsa ġenerali lejn il-futbol lokali u niftħu wkoll tieqa dettaljata fuq il-logħba Mosta Naxxar Lions flimkien miegħi Antonello Abela, Roberto De Bricati il-mistieden residenti u l-panel tal-lejla komposta minn Renato Vella, partitarju ta' Slima, Karl Borg illi huwa supporter tan-Naxxar u għandna żewġ żgħażagħ mill-Mosta Matthew u Miguel illi l-lejla qegħdin ukoll jassistu għal dan il-programm. Nifakarkom ukoll illi tistgħu tkomplu titkellmu fuq dak kollu tiddiskutu l-lejla fuq il-sezzjoni li għandna miftuħa fuq il-comment section tagħna fejn għandna diversi kummenti illi se naqraw ma qabel xi ftit aħbarijiet jintemmu l-ewwel round tal-Bahrain Darts Masters tal-lejla ebda sorpriża għalkemm Michael Smith bata ħafna biex rebaħ il-konfront tiegħu kontra Paolo Nebrida għada jkollna l-kwarti tal-finali u s-semifinali u l-finali fejn Luke Humphries jilab kontra Gerwin Price, Nathan Espinal kontra Luke Littler żagħżugħ ta' 16-il sena, Van Gerwen kontra Cross, Michael Smith kontra Peter Wright dawk għawma il-kwarti tal-finali għal għada. Safrattant ukoll minn ġewwa Riyadh Napoli Fiorentina għadha bl-iskor ta' 1-0, 85 minuta logħob dika fejn tidħol is-Superkoppa Antonello, għadhom kemm skurjaw il-Napli t-tieni gowl. Grazzi lil Roberto wkoll tal-aġġornament live. Issa mbagħad forsi wkoll niġbdu wkoll l-iskorer ta' dika il-partita bissa dan it-tant ħanaraw xi ftit messaġġi wkoll illi daħħulna Dapoġ fi Kembri ta' Rebic proset l-Slima Wanderers tal-pożizzjoni li jinsabu fija mmexxija mill-ex leġġenda ta' Rabat Paolo Zammit u mill-kaptan rabti Edmond Atrus, Jimmy John, dan l-istaġun timijiet bħal gżira Mosta, Balzano Hibs, l-istaġun li għadda kienu wata fuq ġildu għall-Ewropa, tal-istaġun qed ikollhom staġun twit ħafna. Osservazzjoni interessanti minn Jimmy John. Mosta l-istaġun li għadda spiċċajna raba iżda għalija lajna ġustament mill-Ewropa u fil-fema tiegħi naħseb illi Jimmy għandu raġun. Mill-Awstralja u mbagħad għandna messaġġ minn Frank Police imma jgħidilna we can beat any team, come on Hibernians. Hello to all our followers from down under Australia and to make a small diversion to what we are discussing tonight, let's just hope that this year we will listen to the Australian national anthem at least once after a Formula One race.
u l-riferiment tas-sewwieq tal-McLaren Oscar Piastri huwa kif ngħidu hekk każwali. Lura għal għandna wkoll żied kummenti Luke Busuttil, gżira Sliema qas ikun hemm kwart nies li jkun hemm Mosta Naxxar, fuq dik naqbel perfettament ma' Luke hawnhekk. Clayton Buġeja qed jgħidilna u kien qed jgħid xi messaġġ li għaddej konversazzjoni bejnu u bejn Leon Portelli illi nixtieq illi minn hawnhekk insellem ukoll Stefan Muscat qed jgħidilna come on boys in blue. U sa dan it-tant jidher li Napoli skurjaw it-tielet gol saħansitra Zerbin jiskurja doppjetta f'temp ta' ftit minuti Napoli 3 Fiorentina xejn qed sew il-Roberto sew ukoll il-Mark Shkreli il-creator u producer ta' dal-programm illi wkoll qed jaġġornana b'dawn ir-riżultati. Roberto, issa mmorru għal rokna oħra tiegħek il-parti tattika Mosta Naxxar fidejk biex tgħidilna ftit fuq xi skjeramenti għandna nistennew min-naħa ta' George Vella u id-duo Mario Muscat u Joe Borg min-naħa ta' Malta. Roberto fidejk. Grazzi Antonello. Jina ħankun onesti, ġifiri ma tantx segwejt l-naxxar u laqqas il-mosta, ġifiri minix ħanetfall fid-dettal mill-aspett tattiku u tekniku, però naħseb li din-logħba għalkemm forsi hemm ftit differenza fil-klassifika taż-żewġ timijiet kif qed l-ewwel fattur importanti ħajkun dak psikoloġiku. Issa ovvjament dan huwa derbi li mhuwiex daqshekk normali li niltaqgħu miegħu fil-Kampjonat Premier. Allura naħseb anke l-aspettattivi tat-timijiet u tal-partari speċjalment ħad tkun waħda kbira. Kif tkellimna l-ewwel, il-piga sportiva tħalli effett fuq iż-żewġ naħat. Ovvjament fil-preżent Naxxar għaddej minn forma aħjar minn Mosta, issorprendew ħafna nies bir-riżultati li kisbu. Kif qal tajjeb Renato, Mosta tiġew xi tibdil fl-iskwadra u qed irid jara xi effett ħajħalli bħala logħbu speċjalment bħala riżultati. Però jien nistenna li tkun logħba bilanċjata, forsi anke fin tal-klassifika Naxxar jibdew ftit favoriti, però ovvjament derbi huwa dejjem derbi, għalkemm ovvjament ma stawx inqablu derbi ta' Malta ma xi derbi ta' pajjiż barrani. Però nistenna tkun logħba bilanċjata u ovvjament jalla jkollna lob tajjeb li jagħti sodisfazzjon lill-partitari u forsi riżultat ta' draw jikkuntenta lil kulħadd u jiddiżappunta l kulħadd ukoll għax ovvjament kull set ta' partari ikun jixtieq li t-tim tiegħu joħroġ rebbieħ. Grazzi Ja, hemmhekk lil Roberto wkoll ta' l-kummenti tiegħu ir-riżultat ta' draw li Jekk ma importax Antonio, nixxen għaddina komment fuq għal Roberto li veru n-naxxar edin iktar fuq fil-klassifika, ma naħseb il-pressure ħatkun iktar fuq il-Mosta mill fuq il-naxxar. Il-Mosta irrid jagħmlu minn kollox biex jakkwistaw il-punti, ma jistax jibqgħu jitilfu l-punti, ġifieri il-Mosta ħajoħorġu iktar suppost iktar bigrinta biex jirbħu. Bħal medna qegħdin kważi mal-aħħar erba', ġifieri il-pressure ħatkun fuq il-Mosta. Ovvjament, kif qal Roberto tajjeb ukoll id-derbi huwa derbi, kuħadd jrid jirbaħ id-derbi, u n-naxxar kif qal tajjeb ukoll saħibna li qal li hekk ikun hemm ċans li waqgħuhom u naħseb min-naħa tal-Mosta wkoll kieku qegħdin bil-kontra tkun hekk ikun hemm ċans li waqgħu in-naxxar naħseb waqgħuhom ma nerġa' ngħidlek il-pressure ħatkun ħafna fuq il-Mosta x'il-Mosta qegħdin mal-aħħar erba' n-naxxar qegħdin naqra x-xamplati naqra iktar il fuq jiġifieri naraw issa u nitkellmu l-ġimgħa d-dieħla u naraw min kellu raġun bej dawn supporters li għandna hawnhekk. naħseb ikun interessanti programm mignon parti mill-programm migżon fuq dik il-logħba kieku. Biss Roberto sema punt li xtaqt ukoll indawar għal l-supporters tagħna rigward il-riżultat ta' draw.
il-min taħsbu li ħajkuntenta l-iżjed? Lilkom Karl, jew lilkom Matthew? Naħseb il-riżultat ta' draw, fil-verità, kif qiegħda klassifika bħalissa, naħseb il-riżultat ma jkun ta' tal-ħadd. Fil-każ tagħna jekk aħna nitilfu l-punti minn din logħba għandek il-ħiebs qegħdin ma' eżatt. Plus hekk, ovvjament, jekk il-belt u għandek ħalba l-sana ħajġibu l-punti ħajġibu tal-viċin, ħanġibu tal-viċin xulxin. Minnaħa tal-Mosta, ovvjament punt, mux laqqas, mux ħajkun dan tagħhom għax ħajkun iktar qegħdin viċin ir-relegazzjoni minnaħa mir-relegazzjoni. Ġifieri naħseb il-logħba minnaħa naħseb il-logħba tkun tajba ħafna, ovvjament ġistimi rridu tliet punti. U nemmen li l-logħba tkun battuta mill-ġistimijiet. Matthew, Naħseb minna tagħna jekk il-logħba ta' taħdrom ma nkunux akkwistajna punti, ma nkunu tlifna ġiex punti għaliex l-lan tagħna għandu jkun għandu wieħed li nakkwistaw 3 punti fl-aħħar mill-aħħar. Ovvjament fejn konna bqajna punt, qed tifhimni ġifieri le ma ħsibx kuntent tagħna fl-aħħar mill-aħħar. tajjeb wisq, mela, Renato, ma nagħtu bħal sena ta' konversativa lejn il-kampjonat nazzjonali amatorjali u sakemm nkunu qegħdin niddiskutu wkoll ħantella l-grafiku bil-klassifika anki il-ħin qiegħed jafas. Mela, f'sezzjoni A għandna l-imtarfaw il-rendi li qishom issorprendew. U minnaħa l-oħra f'sezzjoni B isu hemm 4 timijiet li qed jiġġieldu għal post wieħed. Il-kummenti tiegħek fuq il-sitwazzjoni fil-kampjonat nazzjonali amatorjali kemm xejn fil-qosor. Mela, ħanibdew minnaħa ta' grupp A, ovvjament. Il-grupp A għandna l-imtarfa jidher li qegħdin pożizzjoni tajba, qegħdin 7 punti fuq Burżabuġa, jiġifieri li jagħmel jawgura wkoll li ikun wieħed mit-timijiet li kważi 4 logħbiet oħra 5 kien nexxilhom jirbħuhom ikunu matematikament jiġu għal-Challenge League. Jidher li rendu wkoll qegħdin pożizzjoni tajba, ma kull m'għandhom 4 punti, 4 punti m'hemmx baħar jaqsam, jiġifieri waqt li Burżabuġa qegħdin hemmhekk ukoll. Id-diżappunt għalija jiena meta nara dan nara r-Rabat pereżempju li baqgħu ilhom ankrati hemmhekk issa fl-Major League minn sena l-oħra u nara wkoll it-tim tal-Siġġi li kienet staġun oħra kienet imur iktar kompetittiv qed ikun fl-aħħar. Imma l-mellieħa wkoll li meta tkellem il-President fuq stazzjon qal li qed jarmaw u qed ikunu tajjeb u l-imqabba Pembroke ma sa nsemmihom għax Pembroke jidher iva diki, ġifieri imma l-imtarfa naħseb huma l-iktar tim favorevoli li jista' jagħmilha l-iktar faċli, imma l-lob tal-futbol nafu kif inhu, imma s'issa mill-klassifika kif tidher li l-imtarfa jkunu wieħed minn dawk li jkunu ħajitilgħu. Menti fil-grupp B għandek kompetizzjoni kbira, għandek l-imġar qegħdin fl-ewwel ta' klassifika, qegħdin 4 punti fuq it-tieni post ħarkirka ma mbagħad it-timijiet kważi kollha din iggrupjati. Niftakru kif għedna bħal Premier League di għadha għalqet l-ewwel round, jiġifieri fadal 10 logħbiet oħra. U 10 logħbiet oħra huma importanti għal kulħadd tista' tgħid għax kif ġbart naqra informazzjoni jekk missejjer żbaljat ħajtilgħu l-ewwel tnejn u mbagħad ikun hemm logħba bejn 7 u 8 post. Jiġifieri min jiġi l-ewwel fis-7 post ta' grupp A jilgħab fit-8 post ta' grupp B u fil-grupp A fit-8 post jilgħab mas-7 post ta' grupp B biex dawn ikun jistgħu jibqgħu hemmhekk. Under relegation l ħajqgħu 8
أو 4 من data u ħadd inħoloq il-Amateur League League 2 jiffurmaw parti. Kien hemm jiġifieri dawn ħajqgħu diviżjoni jisu wkoll jerġgħu. Jiġifieri mbagħad biex terġa' titla' ħatkun iktar batija biex tasal fuq. Issemmew ukoll biex nagħlaq fuq dan għax ma naħsibx hemm sfortunatament anzi ħansemmi naqra taxbiex li ma tantx għamlu progress. Ma bat għandek il-Birgu għandek il-ħaddingli li dejjem kienu timijiet li nafuhom anka aktar il-fuq fil-klassifika. Għandek il-St. George's ukoll u għamlu ċertu periodu ukoll Marsa Skala li fit-trofi labu kol tas-sima u naħseb kellhom għandhom tim ukoll li tagħna challenge dis-sima li wara s-sima fil-Premier Division. U Ormi, ovvjament kuħat jaf minn huma Ormi, baqgħu nisdim mill-Premier Division għal dan. Ġifieri hemm logħbiet kombattuti f'kull sezzjoni fil-Premier, Challenge League, Group A u Group B tal-Amateur League ġifieri. Għalhekk il-sabiħ tal-futbol għax hija bħala competition. Ġifieri nistennew naraw ma daw jidher li daw it-timijiet nisperaw li min jitla' jibqa' jżomm. Mhux jitla biex jgħid isma' jiena tlajt. Jiġifieri hija xi ħaġa li dal-aħħar snin rajniha kemm perjodi it-tnejn li jitilgħu jerġgħu mal-ewwel. Jiġifieri. U dis-sena ħadd tkun challenge ukoll li jaqgħu 4 kemm il-Premier u kemm il-Challenge League. U anke daw issa li ħajħolqu l-Amateur League 2 ukoll li tkun isek waqgħu diviżjoni oħra l-inqas diviżjoni possibbli jew Malta ġifieri. Roberto, sfida oħra interessanti li għandna qabel naxxar mosta nhar is-sibt li ġej ser tkun dik bejn Hibernians u Hamrun Spartans. Għandna nistennew minn din is-sfida. Ħanemmen li ħatkun sfida interessanti, ovvjament Hamrun jibdew favoriti, però Hibernians għalkemm forsi mhux li kollhom xi kampjonat daqstant sodisfaċenti. Nemmen li mhumiex tim li wieħed għandu jarmihom, jiġifieri nistenna li ħatkun logħba bilanċjata, logħba li ovvjament ħatlaqqa iċ-champions renjanti u ovvjament tim li milux ħafna nirrebaħ il-kampjonat. Naħseb li Hibernians għadhom il-bot milli u l-potenzjal li għandhom fl-iskwadra, ovvjament dan huwa xi ħaġa li jrid jaħdem fuq il-coach Branko Nizevic. Min-naħa l-oħra naħseb Hamrun anke bir-rebħa li jagħmlu fuq Florian, ovvjament kisbu boost psikoloġiku għalkemm forsi ma kellhom xi wirja daqstant pożittiva u anke l-mod kif rebħu l-logħba. Però naħseb li ovvjament kulħadd huwa konxju mill-qawwa tal-Hamrun. Però għalkemm Hamrun jibdew favoriti, ovvjament nistenna tkun logħba bilanċjata. Mela, Kyle u Matthew, l-aħħar kumenti minn għandkom għal-lejla. Mela, żewġ domandi f'waħda ħansaqsikom, mela l-ewwel nett il-għaliex il-partitari neutrali naħseb għandhom isibu posthom fl-Stadium Nazzjonali ta' Għali għad-derbi Mosta Naxxar u l-aħħar messaġġ għal partitari rispettivi tat-tim tagħkom, partitari numerużi li lejla segwewna. Karl, tibdew intom għax in-Naxxar home, Matthew jagħlaq. Mela, għal-partitari neutrali ngħidulhom ovvjament naħseb aħna minna ħadana qed nippreparaw ringrazzja l-Supporters Club li qed naħdmu tul daw l-aħħar xahar żgur, ovvjament qabel dejjem nippreparaw. Daw l-aħħar ġimagħtejn kienu ġimagħtejn twal u nemmen li l-affarijiet li qed nippreparaw Malta ma tantx naraw bħalhom. Mbagħad ovvjament għas-supporters naxxarin inħeġġithom biex jitilgħu, għandna hemm bżonn is-support, hemm bżonn l-għajnuna u ovvjament nagħtu support lit-tim f'din il-logħba waħda mill-iktar importanti fil-kampjonat.
Matt Jien Jurgen, naħseb il-supporters neutrali għandhom jitilaw għal kważi raġuni waħda, għall-atmosfera, ovvjament minnu dilettant tal-futbol jaf li din id-derbi, jekk mhijiex l-aqwa derbi ta' Malta, hija waħda mill-aqwa. Imbagħad għall-Mustin nagħmel appell wieħed il-każini tal-festa għal-Grazzi tal-Lab bħalissa huma maqudin bajta waħda Forza Mosta. U nappella l-Mustin kollha jibqgħu jagħtu support għal din l-logħba li hija tagħna tal-Mosta u ovvjament tal-lokalità l-oħra. Iżda hija l-logħba tal-Mustin din, allura nħeġġiġhom jitilgħu il-ground. mela forsi kumment finali mingħand Renato bdina milli jkun il-ground mod regolari għalfejn nhar is-Sibt id-dilettanti tal-futbol Malti għandhom jitilgħu mill-ewwel logħba. Taqali. ħaġa għandhom umru raħa ġdid, il-gawd raħa ġdid ħajjaraw s-sima. Mux ta' Lemma jisal partita di kartello jgħak Aparti efimni, kif għallu sħabi għawek naxxaru Mosta, they're looking forward biex il-partita qed jippreparaw bi kbir mid-dera, ġifieri ili nisma' l-ewwel hemm ġifieri li qegħdin bħala koreografija anka ħeġġu lis-supporters jitilgħu. Nawgura kif ġiġaħet, nawgura li tintlab fi spiritu sportiv, jirbaħ min jirbaħ, jitlef min jitlef. Nsemmi punt ta' dro, naħseb iktar jikkontenta l-terzi timijiet mill-li jikkontenta l-tnej li huma. Jiri, imma loba li għandu jitla kulħadd anka minn mhux supporter tal-Mosta u tan-Naxxar. Għassa fuq kun hemm spettaklu bħalma kun hemm ġolbiet oħra, bħalma semmejt inti il-ħibs u l-ħamru li hija logħba wkoll interessanti. Naħseb Mosta u Naxxar mhux se tkun inqas jiġifieri għandek weekend mimli ċertu lobbiet anka li forsi mhumiex interessanti bħal xima sajrins li s-sajrins li jagħmlu minn kollox biex il-posti ma wkoll li jridu jitilgħu fuq ġieli klassifika tista' teqeleb għandek bil-Kikara kontra Sant'Oluċija. Ukoll is-Sant'Oluċija jridu javvanzaw bħal jridu javvanzaw bil-Kikara biex forsi jispiċċaw mal-ewwel erba' ġieli daw għalkemm ikunu lobbiet sempliċi li forsi ħadd ma jagħti kasom li d-darba qed ikunu kompetittivi. Good or belt. It-tnejn qegħdin fiż-żona tal-relegation. Kull logħba fiha tista' tbiddel il-klassifika fil-li qed fuq daqqa waħda qed isfel. Kull logħba interessanti nawguraw li s-supporters ta' kull tim jitla' isegwi t-tim tiegħu mhux dal-weekend biss li ġej, imma fil-weekends oħrajn li ġejjin. Jiena kif taf inti kif għedna li nara ħafna mill-lobiet, qed nara lobiet interessanti, lobiet kombattuti u qed ukoll hemm is-sorpriżi. Sorpriżi sbieħ u sorpriżi koroħ li ir-riżultat ma taf li ma naħa sejjer. Ġieli munnaħa ġieli inti on paper jgħidu isma' ħajr baħdak żgur, u mbagħad jispiċċaw jew fidru jew kellha jitilfu ġifieri. Nawgura nerġa' l-partita tajba l-sħabna u għek tal-Mosta u tal-Naxxar u jalla l-spiritu sportiv u il-briju li ħajamlu ma jamluħx għal din logħba biss, iżda jamluħ f'kull logħba li kollhom huma u anke malla luq tal-istaġun kif għedna l-aħħar logħba wkoll jerġa' jagħmlu spettaklu ieħor biex il-futbol Malti ikomplu jikber ukoll. Grazzi lill-mistednin tagħna tal-lejla, grazzi wkoll lil Roberto, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, il-Katalan, Gamebreaker u Your Beauty Assist. Infakkarkom ukoll biex tkomplu tużaw is-servizzi u l-prodotti li qed joffru dawn l-istabbilimenti għaliex indirettament ukoll tkun qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber u tella materjal kontenut ta' dan il-livell. Fakkarkom ukoll li dan il-programm daqs si oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx tidħlu hemm, tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut li noħorġu ta' kuljum tista' tgħid fuq il-pjattaformi tagħna. Għada ser ikollna żewġ programmi, qabel xejn għandna fis-sitta Lorjana Brinkat tirritorna bil-programm il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva fejn matulu
nkunu nistgħu ntukom il-programmi li ser joħorġu fis-7 tim li ġejjin, għaldaqstant importanti wkoll issegwu dan il-programm ħalli wkoll tisma' wkoll il-messaġġ illi l-għandna msertana Lorjana Brinkat għandha x'tgħaddilna mbagħad għall-ħabta ta' dan il-ħin l-10 u 5 l-10 u kwart nerġa' nirritorna fuq l-iskins tagħkom din id-darba biex nagħti l-analisi tal-logħba Interlazio mis-Superkoppa Italjana imma fuq hekk nitkellmu għada. L-importanti huwa li botta u risposta ħerġa ritorna l-ġimgħa d-dieħla, it-tema prinċipali ħad tkun il-futbol Ingliż din id-darba ħanatu naqra ħarsa lejn filu jiġri fil-Premier League. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għada l-Interlazio u bħalhom ġimgħa għall-programm botta u risposta jina Antonello Vella nirringrazzja lilkom kollha li segwejtuna il-lejla, intikom il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.